Iż-żewġ blokok tal-Iskola Sekondarja San Ġorg Preca fil-Ħamrun ser jingħaqdu permezz ta' pont. Dan il-proġett qiegħed isir b'investiment ta' madwar nofs miljun ewro u se jkun jista' jintuża mis-sena skolastika li jmiss. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel tada Neville Young spjega li l-ewwel fażi kienet tinkludi żarmar tal-ħitan tal-faċċata, kif ukoll infurzar ta' konkrit fil-partijiet ta' fuq u isfel li servew bħala saqaf u art rispettivament. It-tieni fażi tal-proġett tikkonsisti f'kostruzzjoni tal-mixja fl-ewwel solar. Il-kap tal-iskola Dorjen Portanier mifsud tenniet li dan il-proġett huwa wkoll investiment fl-użu tal-ħin tal-istudenti stess, kif qabel kien jirriżulta f'ħafna ħela ta' ħin bejn lezzjoni u oħra. Il-fatt li naqdu il-Blokok permezz ta' dan il-bridge li qegħdin naraw hawnhekk dik il-problema suppost għandha tissolva. Hija xi ħaġa tajba wkoll mhux biss għall-allima u l-istudenti hemm anke nies oħrajn li jiffrekwentaw l-iskola, ġifieri nkunu qegħdin nakkomodaw ħafna nies aħjar għaliex fuq kollox aħna niġu l-iskola hawnhekk biex kemm jista' jkun naraw li l-aħjar interess qed nilħu l-aħjar interess tal-istudenti tagħna. Mifsud saħqet fuq l-importanza tad-dehra tal-iskola fejn tenniet li dan jista' jkun ta' motivazzjoni għall-istudent u għal mod kif iħares lejn l-iskola u l-ambjent ta' madwarha. Fosthom l-element ta' kulur fil-kurituri u klassijiet, tibdil tal-amara, ġim fuq barra u 6 laboratorji ġodda. Irrid nara kif nagħmel biex l-iskola nagħmilha attrajenti kemm jista' jkun. Għaliex hawnhekk nagħmlu numru ta' sigħat ġol l-iskola u nemmen li kemm għall-adulti u kif ukoll għall-istudenti tajjeb illi jaħdmu f'post illi jkun xira u attrajenti kemm jista' jkun. Matul iż-żjara tiegħu fil-Liċeo, il-Ministru għall-Edukazzjoni u Imbonniċi tenna li minkejja l-pandemija il-ħidma xorta waħda issoktat favur is-settur edukattiv. Fil-fatt, irnexxielna li mas-sena skolastika li jmiss it-tfal jistgħu jżanżnu dan il-proġett li se jara li fl-aħħar dawn iż-żewġ blokok tal-Liċeo tal-Ħamrun ħajjiġu magħquda flimkien bis-saħħa dan il-pont illi huwa magħmul bl-aħjar mod u għandu l-specifications kollha illi jirrikjedi l-enġinerija fid-dinja tal-lum. Jiena kuntent immens ta' dan ix-xogħol li sar għal ġid tal-istudenti tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.